Id-drittijiet li ġabet magħha d-direttiva tal-Work-Life Balance għandhom jiġu diskussi kemm jista' jkun malaj biex naraw li dawn jidħlu fis-seħħ għal ġid tal-familji u l-ħaddiema Maltin u Għawċin. Dan hekk kif il-Forum Unions Maltin għamlet talba uffiċjali biex il-Bord tar-Relazzjonijiet Industrijali ipoġġi din id-direttiva fuq l-aġenda. Direttiva li tmexxiet u ġiet innegozjata mill-MP tal-Partit Nazzjonalista David Casa. Din talba saret l-għanda li l-Parlament Ewropew approva b'maġġoranza kbira dawn id-drittijiet li kif spjegat il-Kummissarju Ewropew Marian Tyson se jgħinu lin-nisa kemm fit-trobbija imma wisq aktar fuq il-post tax-xogħol. With this directive, we aim at increasing women's participation in the labour market and ensuring that they have the choice to balance family and professional career. Il-Gvern Malti issa għandu massimu ta' 3 snin biex idaħħal din il-liġi. Il-liġi bilanċjata, tajba għan-nisa, tajba għall-irġiel, tajba għall-familji u tajba għall-ekonomija. Pass importanti għall-Ewropa aktar soċjali. Fost id-drittijiet il-ġodda l-missieriet se jingħataw 10 tiem ta' lif imħallas mat-twelid tat-tarbija. Se jingħataw xarejn lif imħallas lil kull ġenitur sakemm it-tfal jalqu 8 snin. Se jkun introdott lif ġdid 5 tiem fis-sena ta' carers leave għal min irid joħsib il-qraba morda, kif ukoll id-dritt li jintalbu għal arranġamenti flessibbli fuq il-post tax-xogħol.